Il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ħaseb ukoll fl-anzjani u anki l-għaqdiet mhux governattivi. Dawn tal-aħħar ma tawx biss kontribut utli lis-soċjetà f'sitwazzjonijiet normali, iżda ħafna aktar tul iċ-ċirkostanzi straordinarji li għax pajjiżna waqt il-pandemija. Għalhekk il-Gvern se jalloka 3 miljun euro sabiex jgħin lill-għaqdiet mhux governattivi. Dan fis-sfond li minħabba l-pandemija, id-dħul tal-għaqdiet mhux governattivi fosthom għaqdiet li jagħmlu xogħol soċjali fil-komunità ma' dawk fil-bżonn naqas. Għaldaqstant il-Gvern ħass li bħalma ta' nifs lin-negozji għandu jagħti nifs akbar lill-għaqdiet mhux governattivi. Min-naħa l-oħra il-Gvern se jalloka 2 miljuni oħra f'għajnuna lid-djar tal-anzjani. Minħabba l-pandemija, id-djar tal-anzjani kellhom sfidi akbar u żdidulhom l-ispejjeż. Il-biċċa kbira ta' djar tal-anzjani kienu qed joperaw b'mod restrittiv u l-ħaddiema tagħhom qamu u raqdu fid-djar bilan li l-virus ma jinxterriġ u jinfetta lill-anzjani, meqjusa fost l-aktar vulnerabbli. Għaldaqstant konxju ta' dawn l-isfidi, il-Gvern qed jirrikonoxxi l-impenn ta' dawn id-djar li anki baqgħu jagħtu servizz b'dedikazzjoni li ma bħala lill-anzjani. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.